Leonardo da Vinci, Brunelleschi, Botticelli, Donatello, Michelangelo. Il-koll saru artisti kbar bis-saħħa tal-familja Medici. Meċenati ta' żmien ir-Rinaxximent li kienu jikkommissjonaw lill-artisti u jisponsorjaw it-twaqqif ta' bini pubbliku. Fi kliem ieħor dawn l-artisti kbar esprimew l-arti tagħhom permezz tal-flus tal-Medici. Għaw Malta wkoll kellna kollezzjonisti kbar. Nistgħu nibdew fil-passat, pereżempju fis-seklu 17 kellna l-Gian Francesca Bela li kellu kollezzjoni renomata ħafna, u mbagħad iktar tard fis-seklu 18 kellna l-Konti Saverio Marchese li ħalla kollezzjoni kbira ta' pitturi u inċiżjonijiet lill-Mużew tal-Katedral. Kellna wkoll Marchese Barbaro li l-kollezzjoni tiegħu kienet imżewqa mhux biss pitturi ma anki oġġetti tal-arti. U mbagħad iktar tard, naturalment fis-seklu 20 kellna nies bħal Olof Golscher li tiegħu huwa Palazzo Falson, u l-kollezzjoni tiegħu li da żmien nistgħu narawhom miġburin hawn ġew. Fi żmienna wkoll għandna kollezzjonisti kbar. Kollezzjonisti li qed jixtru biċċiet tal-arti, qed jieħdu siebhom jikkorawhom ġewwa djarhom, jirrestawrawhom, jinxurjawhom, qed jieħdu siebhom sew. Qed wkoll jixtruhom minn barra minn Malta, minn irkantijiet fejn dawn l-oġġetti forsi fi żmien kienu telqu minn xtutna, issa qed jerġgħu jġibuhom lura. U huma daw il-kollezzjonisti li qed jgħinuna tant, fis-sens li wirja bħal din ma setetx isseħħ kieku huma ma selfunix il-biċċiet tal-arti tagħhom. L-arti mhijiex biss pittura jew inċiżjonijiet jew skultura, l-arti wkoll hija l-oġġetti dekorattivi, aħna nsejħula id-decorative art, ġifieri dawk l-oġġetti li huma sbieħ huma ovvjament biċċiet tal-arti imma kellhom funzjoni, ġifieri bħala amara jew biċċiet tal-fidda li kienu jintużaw anke fuq il-mejda jew kienu jintużaw fid-dar, imma fil-fatt huma sbieħ huma ta' preġu artistiku. Li nagħmlu huwa li naqbdu oġġett mill-kollezzjoni permanenti tal-mużew, jew forsi kollezzjoni ta' oġġetti, u mbagħad inkabbru madwarha fis-sens li nisselfu oġġetti oħra minn kollezzjonijiet privati u anki pubbliċi, ġifieri anki mill-Mużew pereżempju tal-Arti minn Casa Rocca Piccola, indaħlu dawn l-oġġetti, allura niffukaw speċifikament fuq dawn it-tip ta' oġġetti. Issa f'din il-wirja qed niġbru kollezzjoni kbira ta' arloġġi tal-but. Qassamna din il-wirja f'diviżjonijiet differenti. Naturalment fokajna ħafna fuq l-arloġġ Franċiż tal-ħin rivoluzzjonarju, l-ħin deċimali, però wkoll fokajna ħafna fuq l-inner workings tal-arloġġ, il-mekkaniżmu tal-arloġġ, kif jaħdem arloġġ. Dan huwa importanti għax forsi normalment naħduha for granted, però fil-fatt il-mekkaniżmu tal-arloġġ huwa importanti. L-ewwel ħaġa rridu ngħidu li l-arloġġ beda pressappoku xi 500 sena ilu. U kien hemm ħafna developments tekniċi fih, ġifieri dawk nippruvaw nitkellmu dwarhom. U mbagħad għandna diviżjoni oħra li tħares lejn il-casing tal-arloġġ. Fil-fatt qed nuru ħafna arloġġi li huma pitturati bl-iżmalt, anki xeni hemm fuqhom u ħafna kuluri, allura qed nuruh bħala oġġett ta' sbuħija, oġġett li jintlibes, oġġett prattikament ta' ġojellerija. Ukoll iffokajna fuq l-aspetti tekniċi tal-arloġġ, il-varjetà, l-antikità tal-arloġġ, u hemm sezzjoni oħra li hija interessanti partikolari għal-Maltin għaliex ħarisna wkoll lejn in-negozju tal-arloġġi f'Malta. Fil-fatt irnexxielna nsibu 7 arloġġi li huma għandhom isem fuqhom ta' Salvatore Micallef u xi kultant ukoll arloġġar ieħor Malti, Giulio, ma nafux ismu imma hemm miktub Giulio. Jekk tiftaħhom dawn l-arloġġi ġo fihom hemm miktub Malt, jiġifieri magħmulin Malta. Fil-fatt nafu mit-tip ta' mekkaniżmu, tip ta' xogħol li fihom li probabbilment saru fl-Iżvizzera imma on order, ġifieri
kienu ordnati minn Malta minn arloġġarji Maltin biex jinbijaw Malta. Forsi l-iktar arloġġ speċjali li għandna ġewwa din il-wirja huwa dak maħdum minn Robert Robin, arloġġar Franċiż tal-aħħar tas-seklu 18. Fil-fatt dan l-arloġġ huwa ta' 1797. Issa x'għandu partikolari x'jagħmlu daqshekk speċjali. Meta tħares lejh tinduna li għandu 10 sigħat biss fuq il-wiċċ u dan ma kienx xi żball, 10 sigħat għax kien jirrifletti l-ħin rivoluzzjonarju Franċiż. X'kien dan il-ħin? Mela, ftit wara l-Rivoluzzjoni Franċiża kienu daħlu sistema kompletament differenti ta' ħin. Mhux talli l-ħin tal-ġurnata kienu qasmuh differenti, imma anke l-ġranet u x-xhur reġgħu semmewhom mill-ġdid. Kull siegħa kellha 100 minuta u kull minuta kellha 100 sekonda, ħin deċimali. Issa, da beda fis-1793 introduċew din is-sistema u mbagħad baqgħu għaddejjin sal-1806. Indunaw li ma kienx prattikabbli għax il-bqija tad-dinja kienu għaddejjin bil-ħin Gregorjan u fl-ewwel ta' Jannar 1806 kellhom ineħħu s-sistema kompletament. Peress li din is-sistema kienet użata l ftit snin biss, naturalment kellhom jikkreaw arloġġi biex għal dal-ħin, però ftit ħafna taw fid-dinja huma rari immens. Fil-fatt ma nafu bl-ebda wieħed ġewwa Malta huma iktar rari dawk li huma maħdumin minn dan l-arloġġar partikolari li kien arloġġar importanti ħafna kien l-arloġġar tal-re imma wara r-revoluzzjoni b'xi mod irnexxielu anki jirbaħ il-patronaġġ tal-poteri ta' wara naturalment ir-revoluzzjoni. Nafu biss b'tlieta fid-dinja, wieħed minnhom huwa proprju hawnhekk f'din il-wirja. Din il-wirja ġiet ikkurata minn David Thompson. David Thompson kien il-kap tal-oroloġija ġewwa l-British Museum sakemm martira riċentament u stidinnieh li jkura l-wirja u aċċetta, aħna naturalment onorati ħafna li aċċetta li għamilna da-xogħol. Din il-wirja hija miftuħa l-pubbliku, hija kompletament b'xejn. Wieħed jista' jiġi Palazzo Falzon biex jara din il-wirja sal-10 ta' Jannar. Kull jum, weekends inklużi, ħlief nhar ta' tnejn. Il-kultura bħal kull settur ieħor ekonomiku jew fejn hemm attività fil-pajjiż jikkontribwixxi fl-ekonomija b'ġiex modi, b'mod dirett u b'mod indirett. B'mod dirett billi jimpjega n-nies sija full-time, sija part-time. U dawn ovvjament jaqalgħu paga, jaqalgħu għajxin jew itejbu l-għejxin tagħhom b'dak li jaqalgħu. Però tikkontribwixxi wkoll b'mod indirett. Pereżempju, jekk dak li jkun qed jixtri materjal minn x'imkien ieħor, jekk dak li jkun qed jonfoq biex dak li jagħmel ikun jista' ifornih b'materjali minn setturi oħra. Però is-settur tal-kultura għandu xi ħaġa iktar interessanti wkoll u dan hu illi jikkontribwixxi għas-settur iktar wiesa' tal-kreattività. Allura pereżempju nies illi jaħdmu ngħidu hekk fis-settur pereżempju ta' art and design jew ta' advertising jew anke fit-turiżmu qed jieħdu ħafna idejat minn dak li joħroġ mis-settur tal-kultura. Jiġifieri is-settur tal-kultura bħal ħafna setturi oħra mhux biss dak li huwa ovvju kemm hawn nies impjegati pereżempju fis-settur tal-film, imma anke dak li joħroġ minnu u jagħti impetus fl-ekonomija. Ruben, jekk ikun indeskrivik bħala artist, naħseb inti wieħed mill-artisti versatili, immens għaliex timbraħ fuq ħafna livelli. Kif bdiet il-ħajja tiegħek bħala artist u x'kienu d-diffikultajiet? Sewa, bdiet naħseb bħal ta' kull artist ieħor bħala student, sewa, kemm Malta, kemm l-Italja, kif ukoll l-Amerika. Ġifieri biex ngħidlek l-ewwel fażi tkun illi naħseb l-artist jieħu esperjenza internazzjonali
tal-qasam tiegħu fil-każ tiegħi il-kompożizzjoni. Iżda meta ġejt lura 10 snin ilu wara l-Amerika Malta fis-sena 2004, waħda mill-isfidi, mill-ewwel sfidi li dħalt għalija kienet illi noħloq l-apparat madwar ix-xogħol tiegħi professjonali, x'voldiri. Voldiri illi jekk artist għandu jkollu website professjonali, mela dik noħloqha jien. Jekk l-artist għandu jkollu katalogu ta' videos jirrappreżentaw ix-xogħol tiegħu b'mod professjonali, mela dik noħloqha wkoll. Bil-konsegwenza li ovvjament meta nipproponi x-xogħol tiegħi fuq festivals internazzjonali, meta id-direttur artistiku ifittex dwar ix-xogħol tiegħi ħajsib ir-referenzi kollha li jeħtieġu biex jevalwa x-xogħol tiegħi fuq livell professjonali. Ta' min ngħidu Rej illi ovvjament jien dejjem inħares lejn xogħol ġdid kif ħanpoġġih fuq il-vetrina internazzjonali. Jiġifieri jekk artist jikkuntenta illi x-xogħol tiegħu jasal sa Malta u jibqa' Malta allura mod ieħor sewwa. Iżda jekk artist jagħti ifittex illi jesporta x-xogħol tiegħu allura jrid bilforsi ħares lejn il-palk internazzjonali bil-kuntatti u anke bil-livelli meħtieġa. Taħseb li hemm tendenza li forsi aħna l-Maltin inħarsu daqsxejn lejn it-tip ta' għajnuna li nkunu nistgħu nieħdu minn fondi, istituzzjoni governattivi mbagħad dak li jkun jaqaf hemm isu kważi jippretendi jew mbagħad ma jagħmilx dan l-isforz kif qed ngħidu. Iva, naħseb li forsi speċjalment dan l-aħħar snin li b'xorti tajba għandna aċċess għal fondi lokali u anke internazzjonali, l-artist jaħseb illi dawn huma biżżejjed. Iżda kull artist naħseb fl-istorja tal-arti dejjem investa fix-xogħol tiegħu. U di xi ħaġa li forsi xi artisti Maltin ma jirrealizzawx kemm fil-fatt trid tinvesti u mhux fil-bidu biss, il-ħin kollu. Jiġifieri ovvjament x'aktarx iktar ma timmatura l-karriera, x'iktar ħajt tagħmel investimenti kbar bil-riżultat illi wkoll ikollok biex ngħidlek konsegwenzi ta' profitti aħjar. Imma l-artist irid dejjem jieħu riskju li jinvesti biex jiżviluppa l-arti tiegħu jew fuq livell ta' produzzjoni, jien mhux l-ewwel darba li nieħu fond imma mhux tal-li nara flus minn fuq dak il-fond imma tal-li nżid xi 5,000 oħra biex nipproduċi x-xogħol, ovvjament bit-tama illi mbagħad dawk il-flus ħajġu lura bis-saħħa ta' proġett li ġie esportat fuq livell internazzjonali. Bank aħna nemnu li l-persuna għandha tiżviluppa kemm b'mod finanzjarju, però wkoll b'mod holistiku. Meta ngħidu b'mod holistiku, niġifieri li ikollu apprezzament lejn l-arti u kultura u koll affarijiet oħrajn, storja, eċetera, eċetera. Għalhekk nippruvaw kemm jista' jkun li l-bank l-oġġettivi tiegħu mhumiex biss li jagħmel profitti, importanti li jagħmel profitti fl-aħħar mill-aħħar għandna responsabilità lejn id-depożitanti u l-klijenti tagħna, però wkoll biex jagħti kontribuzzjoni lejn is-soċjetà. Il-bank ġie ffurmat ċirka fil-1910 bħala assoċjazzjoni ta' nies li jingħaqdu flimkien biskop li jgħinu n-nies dakinhar biex jitalmu ifadlu, ġifieri hemm l-aspett finanzjarju, però mill-profitti li jagħmel il-bank kienu jmorru għal attivitajiet ta' natura soċjali. Meta nitkellmu fuq attivitajiet ta' natura soċjali, qed nitkellmu fuq edukazzjoni fuq il-lingwa Maltija, fuq il-mużika, fuq poeżija u wkoll fuq arti. Allura dan id-DNA li ġie mill-oriġini tal-bank bqajna nġorruh sal-lum. Normalment il-bank jipprova jaqsam l-attività tiegħu f'programmi diversi. Dal-aħħar snin qed naqsmuhom f'tliet areas prinċipali li huma l-fotografija,
l-arti viżiva u wkoll il-mużika. Illum il-bank għandu librerija ta' CDs li ġew produċuti mill-bank stess fuq mużika u kompożituri Maltin li jibdew mis-17th sa 19th sa 20th century. Il-bank però jibqa' dej u dal-aħħar għodna kemm lestejna xogħol ta' mużika ta' Stabat Mater li ġie esebit ir-Rabat l-Imdina ta' Jukar Gravina li dana meta kiteb din il-kompożizzjoni kellu biss 18 sena. U aħna dan kienet parti minn kompetizzjoni internazzjonali fejn kellna judges internazzjonali fejn dan il-xogħol ġi apprezzat u ġi moti premju tal-ġurija. Aħna dan il-kunċert ġi irrekordjat, allura wkoll issaqjat fuq CD u koll għamennieh fil-pubbliku ħalli dak li jkun jista' jarah. Il-bank dejjem għaddej jipproduċi kodba ta' natura diversi u blan prinċipali biex jeduka. Il-kodba ivarjaw minn suġġetti li huma ekonomiċi u ta' natura oħrajn li huma iktar edukattiva. Bħal kif għad ngħidu fuq arti u koll riċetti dal-aħħar produċejna pubblikazzjoni mal-Health Department kif dak li jkun jista' jiekol aħjar. Bħalissa l-bank għandu esibizzjoni li tibqa' sejra sal-aħħar ta' Novembru u titratta fuq żewġ familji li huma fl-arti. Dan huwa programm ta' 3 snin fejn aħna qed naqbdu familji Maltin, jista' tkun l-missier jew it-tifel jew l-om it-tifel jew bil-kontra, fejn dawn qed jagħtu kontribuzzjoni tal-arti. F'dal-każ għandna l-familja ta' Mallija u l-familja Fenek. Din l-esibizzjoni hemm diversi biċċiet tal-arti li ivarjaw bej astratti, kontemporani, klassiċi u portraits and landscapes. Apparti minn hekk, il-bank ħareġ pubblikazzjoni fuq li dak li jkun jista' jixtri u fiha l-pubblikazzjoni jsib apparti l-biografiji tal-familja u tal-membri tal-familja isib ukoll kritika fuq l-arti u koll xi artikli oħrajn li jikkonċernaw il-familji. Apparti minn hekk biex pa' speċi wkoll nagħtu wkoll kontribuzzjoni ferm ikbar dis-sena għall-arti, il-bank huwa partner prinċipali tal-Imdina Biennale li dan huwa proġett ta' xarej fejn artisti Maltin u artisti internazzjonali qed juru x-xogħlijiet tagħhom kemm għall-pubbliku, però biex nikkreaw fora biex niddiskutu fuq l-arti. Dan il-proġett kien immexxi minn Dr. Giuseppe Xkembri Bonaci taħt l-auspiċju tal-kapitlu tal-Imdina. Llum dawn l-attivitajiet ta' natura soċjali qed itina element ta' differenzjazzjoni minn banek oħrajn. Allura aħna dawn huma affarijiet li qed nagħmluhom mhux għax qed nagħmluhom minħabba marketing jew ħabba x'tip ta' pubbliċità, però għax nemmnu li hemm bżonn isiru. Ruben, nitkellem miegħek
napprezza aktar kemm illum il-ġurnata l-artist ma jistax jħares biss sempliċement fuq dak li qed jipproduċi bħala arti, imma jrid ikun industrijali, jrid ikun entrepreneurial, jrid ikun jimmaniġġja lilu nnifsu stess. Bla dubju, l-ewwel nett qed naraw anki f'gruppi stabiliti, insemmi pereżempju lil Kronos Quartet u anki Rolling Stones, illi dawn it-tnejn għażlu li mhux ikunu taħt aġenzija barranija imma li joħolqu l-apparat madwarhom u biex ngħidlek ikun propju business tagħhom stess. Aspetti ieħor illi jgħin l-artist illum illi biex ngħidlek jippenetra t-territorju interdixxiplinari. Jiena bħala kompożitur ma nħares lejha nnifsi bħala il-kompożitur fi gwarniġ klassiku ħanajtek illi ħanikteb kwartett jew sonata u daqshekk. Jiena jaffaxxinani u jinteressani l-aspett interdixxiplinari fejn kompożitur qed jikkollabora ma' direttur, ma' żeffien, ma' elementi ta' multimedja għaliex apparti li jinteressawni artistikament, iżda x'aktarx dan il-mezz għandu potenzjal ikbar illi ikun eligibbli għal festivals internazzjonali fejn int mhux biss qed tesporta silta mużikali jew recital tal-pjano pereżempju, imma qed tippreżenta proġett. Sewwa, u allura qed tippreżenta xi ħaġa unika illi il-festival ma jistax iġib minn x'imkien ieħor. Ruben, kliemek kollu qed jindika l-aspett imprenditorjali tal-artist li huwa neċessarju biex jasal. Ma jfissirx li għax ikollok din is-sistema madwarek, però kollox se jkun suċċess laqqas le. Ekku, naqbel miegħek u naħseb illi l-artist ikun versatili llum hija xi ħaġa importanti. Nerġa' ngħid, hija suġġettiva, jiena l-aspett imprenditorjali fil-kultura jinteressani, mhux biss fil-mużika. Pereżempju nħobb nara fejn hemm nuqqas anki fix-xenografija lokali u ngħid x'nista' nagħmel biex niżviluppa dak in-nuqqas. Il-Malti l-espressjoni tajt ejn ruħek biex Alla jgħinek. Ġifieri f'dan każ naħseb nistgħu napplikaw. Huwa tajjeb li jkun hemm l-istituzzjonijiet u l-fondi governattivi, però ċertament dawn għandhom ikunu l-ewwel pass biex l-artist jibda jimraħ, mhux biex ikunu hemmhekk bħala biex wieħed jiddependi fuqhom għal kollox. Assolutament. Hawn ieħor huwa toqgħodx tistenna l-pajtra taqaf ħalqek. Kultant kull ma jkun hemm bżonn li tmur teżżes waħda siġra sewwa, imma l-inqas irid ikun hemm dak l-impetus u dik il-neċessità li l-artist jagħmel propju biex jiżviluppa l-karriera tiegħu. Meta niġu biex nistaqsu lilna nfusna jekk il-gvern għandu xjonfoq il-flus fuq xi ħaġa jew fuq oħra, irridu nżommu f'moħħna li il-gvern għandu jindaħal sija fis-suq kif ukoll fil-ħajja tan-nies jekk hemm raġuni għaliex naħsbu li l-ekonomija waħedha mhix se tasal. L-arti u l-kultura hija waħda minn dawk l-oqsma. Però meta inti qed tiddedika r-riżorsi li huma limitati tal-pajjiż qed tneħħihom minn xi ħaġa oħra. U allura tiġġustifika għaliex qed tagħmel dan, għaliex inti minflok ma tinvesti pereżempju fis-saħħa qed tinvesti fl-arti, għaliex inti minflok qed tinvesti f'din l-attività artistika u mhux fl-oħra. U allura bħal kull settur ieħor hemm bżonn li meta l-gvern jinvesti jara l-impatt u jistudja sew qabel x'se jkun l-impatt ta' dak l-investiment. Jista' jkun li nieħdu żbalji fl-investiment? Iva jista' jkun. Pereżempju, jista' jkun li ninvestu f'xi ħaġa li s-suq se tapprovdiha waħdu u allura minflok ma ntejbu l-offerta nispiċċaw inkeċċu barra is-suq privat u nofru aħna bħala gvern dak żball wieħed. Jista' jkun li l-mod kif nofru l-fondi minflok ma noħolqu iktar kreattività, noħolquha il-kreattività għax nikkreaw grupp ta' nies li jafu ħafna kif japplikaw imma ma jafux kif ikunu kreattivi. Fl-aħħar mill-aħħar l-iskop tal-ekonomija hija li ttejjeb l-għajxin tan-nies u ttejjeb l-għajxin tan-nies mhux biss bil-flus imma anke bil-kwalità tal-ħajja.
Is-settur tal-kultura u l-arti għandu wkoll dan il-benefiċċju illi jagħti injection diretta, injezzjoni diretta fil-kwalità tal-ħajja tan-nies, mhux biss trami tal-flus imma anke trami tal-esperjenza. Allura aħna nsibu mir-riċerka illi min jipparteċipa sija b'mod dirett, ġifieri li hu stess qed itella play jew li hu stess qed jagħmel xi ħaġa, però anke b'mod indirett, ġifieri li jkun udjenza, dawk in-nies li jipparteċipaw frekwentament għandhom esperjenza ta' kwalità ta' ħajja aħjar. Għaliex jiġri dan? Għaliex l-arti, per eżempju, nieħdu xi ħaġa li familjari ħafna għal Maltin, li tipparteċipa fil-festa. Meta inti tipparteċipa fil-festa, qiegħed tkun man-nies, qiegħed titgħallem jew strument, jew xi sena, jew xi arti dak li jidher u se jidher dik is-sena stess. Għandek goal, għandek punt fejn trid tasal flimkien mal-oħrajn, għandek is-soċjal, fil-każ tal-fest għandek ir-reliġjon ukoll. Daw kollha huma elementi li aħna diġà nafu illi jtejbu l-kwalità tal-ħajja, li jtejbu l-kuntentizza, u allura meta inti qed tipparteċipa f'attività artistika qed tagħti lilek innifsek il-kapriċċ, il-pjaċir illi ttejjeb il-kwalità ta' ħajtek mhux biss bil-flus imma bl-esperjenza. Thank you.